Professjonisti minn pajjiżi terzi li jridu jaħdmu b'mod virtwali minn Malta l-perjodu temporanju issa jistgħu japplikaw għal permess ta' residenza ġdid imsejjaħ Nomad Residence Permit. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat f'konferenza tal-aħbarijiet hekk kif spjega li dan it-tip ta' xogħol virtwali issa jiġi f'konformità mal-qafas legali attwali. Waqt l-istess konferenza, il-Kap Eżekuttiv ta' Residenza Malta Charles Mizzi spjega kif applikanti li jridu jaħdmu b'mod virtwali minn Malta għal perjodu temporanju li jista' jkun twil sa sena għandhom juru li jistgħu jaħdmu b'mod virtwali irrispettivament mill-post li jinsabu fih. Dawn il-professjonisti jridu jkunu jaħdmu ma' kumpaniji li huma reġistrati barra mill-pajjiż, iwettqu attività kummerċjali għal kumpaniji reġistrati barra mill-pajjiż jew joffru servizzi ta' konsulenza u freelance lil klijenti li l-stabbilimenti permanenti tagħhom huma f'pajjiż barrani. Dawn ikunu jistgħu eventwalment jiġu jqattaw perjodu jaħdmu hawnhekk perjodu sa massimu ta' sena li jista' jiġġedded fejn ikunu jistgħu jiġu hawnhekk waħedhom forsi bil-familja magħhom jgħixu hawn jaħdmu minn hawnhekk u eventwalment jiġġeneraw iktar dħul fl-ekonomija. Minnaħa tiegħu l-uffiċjali Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Identity Malta Anton Sevasta spjega kif is-servizz il-ġdid tal-viża l-applikanti nomadi huwa parti mis-servizz il-ġdid tal-viża premium li l-Aġenzija Identity Malta se tkun qed tniedi fil-ġimgħat li ġejjin. Is-servizz huwa maħsub għal professjonisti bħili tolja u għandu lan li jissimplifika l-proċess mingħajr ma jikkomprometti l-eżerċizzji ta' due diligence. Intant is-Segretarju Parlamentari Alex Muscat tenna kif din l-inizjattiva se tkun qed tippromovi lil Malta bħala pajjiż ideali minn fejn jista' jsir xogħol virtwali. L-intenzjoni hija li nattiraw dawn it-tip ta' persuni li jiġu jgħixu f'pajjiżna ħajkunu qed jaħdmu għal kumpaniji mhux Maltin imma sintendi ħajkunu qed iħallu ġid kbir f'pajjiżna. Hija opportunità ta' depp għal negozji Maltin, għal istabbilimenti Maltin li qed jaraw li lok ġdid ta' opportunitajiet ġodda ta' xogħol. Fl-istess ħin qed naraw li din in-niċċa ekonomika ġdida tista' tħalli ħafna ġid u ħafna flus f'pajjiżna.